Fuq programm imxandar fuq l-istazzjon Smash, preżentat minn Derin Marmara, id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo nfexxi attakka l-vouchers tal-100 li taw injezzjoni qawwija fl-ekonomija u tant familji u negozji gawdew minnhom. Edwin Vassallo qal li dawk li sejħilhom kupuni huma tal-mistħija. Dan hu pajjiż li spiċċajna b'ekonomija li ħafna nies fin-negozju saru jiddependu u jieħdu r-roħ jekk il-gvern jagħti l-kupuni. Le, din tal-mistħija. Vassallo kompla jattakka l-vouchers li nataw bħala parti minn setta miżuri f'ċirkostanzi bla preċedent li laqtu d-dinja kawża tal-imxija. Aħna għandna ekonomija li ġibnija tiddependi issa mir-Russian, tiddependi mhux mir-Russi tiddependi mill-kupuni. Id-deputat nazzjonalista kompla juri l-oppożizzjoni tiegħu għal-vouchers. Allum niddependu mill-kupuni. Fil-programm Vassallo kompla jkun negattiv u anki jekk il-gvern baqa' jgħin fil-ħlas tal-pagi u qed jissussidja l-kontijiet tad-dawl u jgħin fil-kirjiet tan-negozji, għal Edwin Vassallo l-gvern ma ħażinx għal meta ġejna fil-bżonn. Ma ħażenniex għal meta niġu fil-bżonn. Vassallo li fsija programm spikkat in-narrattiva negattiva tiegħu qal li l-ġid telaq. Sibna li dak il-ġid li ħloqna kien superflu telaq minn għalina aħna li konna qegħdin noħolqu l-ġid. Saħansitra qal li l-Partit Laburista ma jeżistix. Ħankun fair, jeżisti il-gvern Laburista, però ma jeżistix Partit Laburista.